Il-Prim Ministru Robert Abela u l-predeċessur tiegħu Joseph Muscat iltaqgħu b'urġenza f'Kastilja, laqa li damet sejra 4 sigħat. Jidher li għal xi raġuni Abela li ħal-ġurament tal-ħatra tiegħu bħala Prim Ministru kważi 4 xhur ilu qed isib ruħu f'pożizzjoni li jkollu jitlob il-pariri mingħand l-eks Prim Ministru. Net News kien quddiem Kastilja u staqsa lill-Prim Ministru attwali għaliex ħass li kellu jiltaqa' ma' Muscat f'Kastilja. Ma niftakru li Joseph Jiena nagħmel laqgħat regola. Il-kariga tiegħu Le, jiena nagħmel. Ħal u nur tal-korrot tas-sena niftakru ġifieri Dak xejn tgħid inti. Robert Abela tenna li qed juża it-talenti ta' Muscat. Joseph Muscat huwa deputat. Jinutilizza talent ta' kwad. Abela kien tefal nomina tiegħu għat-tmexxija tal-Labor fl-aħħar ħin għax kien qal li ma rridx jagħmel parti minn patt imxajtan. Dan wara li Muscat kellu jwarrab kaġun tal-iskandlu politiku li kien qed jiżviluppa. Minħa tiegħu Muscat ma rridx ikkummenta dwar il-laqa u qalilna biex nistaqsu lill-Prim Ministru. Laqa ta' kważi 4 sigħat, Dr. Muscat, dwar xiex kienet? Kummentax dwar laqati, ingrazzi ħafna. Malfej konta. Tistgħu saqsu. Sa dan it-tant fil-waqt li juża retorika ta' diskussjoni u dibattitu, ironikament, Abela għadu qed jaħrab milli jiddibatti wiċċ imwiċċ mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għax qal li jiddibatti fil-Parlament. Il-ġimgħa li għaddiet kellna dibattitu fil-Parlament u Ftit wara li Net News żvela din l-istorja, l-kap tal-Partit Nazzjonalista fi tweet qal li wara li Konrad Mizzi ħarab minn pajjiżna, Muscat issa sejjaħ lil Abela biex ifassal l-ispin li jmiss. Joseph Muscat ma rridx jgħid dwar xiex kienet din il-laqa u kien għalhekk illi staqsejna lil Robert Abela li wkoll mexa fuq l-istess passi ta' Muscat u ma tagħna ebda informazzjoni. Fost oħrajn f'Kastilja der ukoll il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Kurt Farrugia li għal għadd ta' snin mexxa l-propaganda bħala l-kap tal-komunikazzjoni tal-Gvern u l-Partit Laburista. Ftit ta' żmien qabel ma' Muscat warrab minn Prim Ministru, Farrugia ingħata l-impjieg fit-tmexxija tal-Malta Enterprise paga ta' €500 kuljum.